Destiny Ċukuniere, tifla ta' 13 sena, kantanta bravissima. Dax tal-Ulju ta' din is-sena, Destiny, tieħu sehem fil-Malta Junior Eurovision Song Contest. Jien isemni Destiny, ċukuniere, għandi 12 sena, u lejla se nkun qed inkantalkom Think. Think, think, you think. Destiny, tirbaħ. The winner is Destiny ċukuniere! Not My Soul, il-kanzunetta li nkitbet apposta għal Destiny biex tirrappreżenta l-Malta fil-Bulgarija. Din hija l-iskola ta' Our Lady Immaculate School tal-Ħamrun. It-tim ta' Xarabag jiltaqa' mal-kap tal-iskola li flimkien mal-għalliema organizzaw sorpriża għal Destiny. Hello, good morning. Hello. Ma tafx Destiny li sakemm qiegħda fil-klassi, il-familja, il-ħbieb kif ukoll l-iskola kollha inġabru bil-moħbi fil-ħol. Bħalissa din barra l-klassi ta' Destiny u ħammorru ngħidula li l-iskola kollha għadha kemm pjana tsela sorpriża kbira. Mela aħna ġejna hawnhekk biex nagħmlu sorpriża llum għaw xi ħadd jismu Destiny għalli jista' jkun ma nafx. Mela, l-iskola kollha llum organizzat lek sorpriża, taf? Le. Trid tara x'għamlu lek? Ejja miegħek. Li Destiny tasal fil-ħol jilqawha b'ċabċipa kbira. Il-ħbib ta' Destiny jiddedikaw la diska. U malli tisma' l-mużika, ovvjament Destiny tibda tkanta wkoll. Il-headmistress tal-iskola tirrakonta l-ewwel darba li semgħet lil Destiny tkanta. Meta kienet fil-grade 2, kantat kienet l-ewwel darba Verus Maria waħedha u Karo Ġesu bambina. U kantat u bdew jgħidu dit-tifla kemm għandha vuċi sabiħa. Għalmin għadu dit-tifla għandha talent, dit-tifla għandha talent. Karo Ġesu. Għanda sabiħa għadess minni xikkom għers kolla titalmu minna li hija umli u li wiċċa dejjemik. Good luck mill-qalb, għannon tal-iskola kolla sisters, teachers, kulħadd
We are very, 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 very proud of you. Den konna, och saktar där var den fan av oss, var han proud. Och han kunde kolla, den vision, ni tolv år. U ma jistaxjon os li destini tkanta l-kanzunetta li biha se ti rappresenta lil Malta. Miss Roberta u Miss Maria u ma tnejn min-nies li dejjem emnu fit-talenta Destiny. Dunajt li taftkanta konna din organizzaw il-kunċert tal-Miliet u palma kull sena ntella tfal kollha fuq il-palk u anka maċċaqliqa tagħha fuq il-palk jisni rajt li mużikali. Normal xin smajta tkanta għal dejjem ma kienx qiegħda titrenja x'imkien għadha ġifieri kienet il-talent naturali tagħha. Ekku laqtitni. Wan li aħna vera proud taħħa li waslet hawnhekk u good luck kbira. Imma Destiny x'karattru għandha? Taqbad ma' kulħadd tħobb tinki, taf tirreċ ta' ħafna, ġifieri jekk tgħidlek xi ħaġa I mal-ewwel, I believe her speċta, ma tgħidli le mhux vera like. Karattru tagħha dejjem ferriħi, qatt ma tara bidwejja, taqbad man-nies, miegħi l-ewwel wieħed, ma tħallix kwiet. U mannanna mal-mara. Number one supporter, Destiny, tirringrazzja lill-Maltin tas-support li dejjem sabet. Nixtieq ngħid grazzi kbira l-Maltin kollha tas-support li tittuni. Issa li tilha l-Junior Eurovision fil-Bulgarija, nispera li ħanamilkom proud u nħobbkom kollha. Thank you.